Il-Prim Ministru Robert Abela sostna l-impenn tal-Gvern biex jibqa' jimmodernizza u jsaħħaħ lil dan il-pajjiż permezz ta' deċiżjonijiet li jieħu ta' kuljum. Dan waqt attività politika l-ħadd fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fejn fakkar dak li diġà sar iżda kompla jikkomunika l-viżjoni li għandu l-Gvern immexxi minnu għall-bqija ta' din il-leġislatura. Dr. Abela fil-fatt ta' eżempju konkreti ta' kif Gvern Laburista jagħti jatwa l-prinċipji tal-ġustizzja u l-mobilità soċjali biex bekk il-Gvern ikun jista' jindirizza l-isfidi mal-poplu. Għalhekk qegħdin nibqgħu nassiguraw li l-Gvern ma jimponix biżijietu iżda jagħti l-għajnuniet, speċjalment quddiem l-isfida globali tal-inflazzjoni. Għalhekk li mmexxu il-finanzi tal-pajjiż bil-għaqal u bi prioritajiet ċali ħalli nkunu nistgħu nibqgħu dejjem ngħinu lin-nies. Il-ħidma ta' dan il-Gvern matul l-ewwel sena tal-leġislatura kienet ikkaratterizzata minn għajnuna sostanzjali li l-Gvern tal kulħadd f'sussidji marbuta mal-kontijiet tal-enerġija fid-dawl tal-gwerra fl-Ukrajna. Iżda minkejja dawn l-isfidi li qegħdin ikunu indirizzati, il-Prim Ministru nnota kif il-Gvern immexxi minnu xorta waħda baqa' jimplementa il-programm elettorali tiegħu Malta flimkien. Hawnhekk il-Prim Ministru elenka uħud mill-miżuri li diġà twettqu. Għalhekk l-akbar żidiet fil-pensjonijiet kif wednikom, żidiet fiċ-Children's Allowance kif wednikom u żidiet fl-in-work benefit kif wednikom ukoll. Dak li għamilna f'din l-ewwel sena tal-ewwel mandat li fdal il-poplu. Għenna lin-nies u se nibqgħu ngħinu lin-nies għaliex dak huwa li għażiltu intom u dak huwa li qegħdin nagħtukom. Dr. Abela refera wkoll għal benefiċċji li jingħataw ġenituri li għandhom tfal b'diżabilità u li ma jistgħux jaħdmu li huwa ekwivalenti għal paga minima. Rigward il-first time buyers il-Prim Ministru fakkar kif issa bdew jieħdu wkoll 10,000 euro fuq 10 snin. Lil-hinn mill-miżuri soċjali, il-Prim Ministru għamel numru ta' referenzi għal proġetti li għandhom x'jaqsmu mal-ambjent naturali ta' pajjiżna. Dr. Abela fakkar kif fost l-oħrajn l-art taż-żon Orman Bnieċ u ngħatat lura lill-poplu dan fil-waqt li nfetaħ il-park ta' Benajsa fl-istess post fejn amministrazzjonijiet nazzjonalisti rridu jwessaw il-port ħieles u jagħmlu miżbla. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar proġetti iżgħar iżda li xorta waħda jollu l-kwalità tal-ħajja tan-nies fejn inħolqu polmuni ħodor fl-irħula. Bħalma għamilna wkoll numru ta' proġetti f'Ħażabbar, fil-Kalkara, fil-Mosta, f'Santa Venera, fil-Ħamrun, bħalma beda wkoll ix-xogħol biex nagħmlu l-istess tip ta' proġetti f'San Ġwan, f'Għawdex, f'Bormla u f'postijiet oħra. Wedna li l-ispazji miftuħa se jkunu priorità għal din il-leġislatura u hekk qegħdin nagħmlu. Dan apparti li proġetti bħal tal-imsida ġew rivetuti sabiex il-poplu ikompli jgawdu minn ambjent isbaħ filwaqt li fl-aħħar sena tħawlu aktar minn 25,000 siġra madwar il-pajjiż. Il-proġetti infrastrutturali wkoll komplew f'din il-leġislatura bit-tlestija tal-proġett tal-imrieħel u bil-proġett tal-ajruport li dalwaqt jitlesta. Dan filwaqt li l-Gvern implementa l-miżura li rati trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd filwaqt li ġiet imnedija skema ta' 25 miljun euro għal trasport aktar nadif. Dr. Abela nnota wkoll il-progress li kompla jsir fis-setturi tas-saħħa u l-edukazzjoni. Komplejna mbagħad inżidu l-lista ta' mediċini bla ħlas u fl-edukazzjoni saħħaħna skemi biex kulħadd u ngħid kulħadd ikollu l-istess opportunità illi jimxi il-qudiem. Il-mexxej Laburista rimarka kif dawn il-miżuri kollha ġew introdotti fil-waqt li ġew miżmuma l-miżuri kollha li ddaħħlu mill-Partit Laburista fil-Gvern fl-aħħar 10 snin li l-kol tejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awġin.